Mir-Rabat, l-uffiċċju tal-NSO Fawdex mexa għal Silem, post akbar u aktar attrezzat sabiex jippermetti aktar ħaddiema, aktar taqsimiet u aktar ambizzjoni. Id-Direttur Ġenerali tal-NSO, Etienne Caruana, għal li 10 snin ilu mill-uffiċċju tar-Rabat kien jitlaf ftit xogħol. Minn ġo fih bdiet il-pubblikazzjoni Gozo and Figures u sentejn wara il-pubblikazzjoni Regional Statistics Malta. Ma' żmien baqgħu ikabru u daħlu żoni differenti. Fil-fatt mexxejna bil-mod transport, transport statistics isir minn hawn, statistika tal-enerġija jsir minn hawn u l-ħsieb tagħna wkoll nibqgħu nkabru wkoll hawnhekk biex nagħmlu areas domains differenti. Ovvjament, ma' dan kollu l-aħħari, ovvjament li inti jkollok bħala uffiċċju apparti milli għandna preżenza b'saħħitha Malta, għandna preżenza wkoll b'saħħitha bil-mod is-saħħa iktar ma' żmien Għawdex. Naturalment, bħala employability, bħala ħaddiema, ovvjament nagħtu possibilità biex iktar ħaddiema jaħdmu Għawdex, tajjeb li ngħid li diġà għandna 13 ħaddiem Għawċi li jaħdem hawnhekk u għandna wkoll madwar 14 il-ħaddiem Għawċi li jaħdem Malta. Iżda mhux post ġdid biss iż-żanżan, tnieda wkoll portal ġdid illi ħa post il-pubblikazzjonijiet stampati. Id-Direttur tal-Istatistika tal-Imprenditorjat Manuel Tabone għal li l-Portal tal-Istatistika Reġjonali fi ħarfien dwar 8 oqsma tematiċi, jiġifieri d-demografija, l-edukazzjoni, is-suq tax-xogħol, l-ekonomija, it-trasport, it-turiżmu, l-agrikoltura u s-sajt u r-riżorsi. Dawn huma ppreżentati permezz ta' firxa ta' mapep u tabelli interattivi, ikkumplementati b'noti metodoloġiċi. Fisser il-user illum jidħol fid-diviżjoni li għandu bżonn u flok għalleb il-paġni jiklikja fuq il-keyboard u fuq il-mouse tiegħu biex jara id-domain il-qasam propja jitifittex fuqu. U kull meta noħorġu stqarrija ġdida ma ġġibx il-pubblikazzjoni outdated, expired, imma tkompli t'update għall-pubblikazzjoni. Ġibna wkoll possibilità li ċ-charts u l-mapep ikunu aktar interaktivi biex persuna anke jista' jażel u fuq xiex jitfa' il-fokus tiegħu. Allura din qed tittina anke dan il-value added biex l-informazzjoni tagħna tkun aktar effettiva fl-użu tagħha. Il-portal tnieda l-erba' u jista' jiġi aċċessat mill-pubbliku.